Minkejja ċirkustanzi attwali fl-Ewropa bil-gwerra fl-Ukrajna u d-deċiżjoni tal-Iżvezja u tal-Finlandja li jidħlu fin-NATO, Malta se tibqa' tħadda l-istat ta' newtralità. F'kummenti lil ġurnal influenti Politico, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg spjega li l-kunċett ta' newtralità huwa mnaqqax fil-Kostituzzjoni Maltija u li l-politika barranija ilha mnebħa minn dan il-prinċipju minn mindu iddaħħal fil-Kostituzzjoni fis-snin 80. Il-Ministru Borg ħabbar ukoll li b'riżultat tas sanzjonijiet imposti mill-Unjoni Ewropea fuq Mosca wara l-invażjoni tal-Ukrajna, Malta friżat 200,000 euro fassi Russi. Filwaqt li fakkar li l-istati membri jistgħu jiffriżaw biss assi li jkunu fit-territorju tagħhom bl-informazzjoni li provdew l-awtoritajiet Maltin, assi oħrajn valur ta' miljun ġew iffriżati minn stati membri oħra. Malta provdiet informazzjoni lil stati membri oħra li rriżultaw fil-friżar ta' bastimenti tat-tagħbija bl-ingrossa, żewġ jottijiet u kontijiet bankarji f'banek ta' stati membri oħra. Dawn l-assi jiswew il-miljuni ferm aktar minn 100 miljun euro.